Jekk pajjiżna ma jibdix ilaħħaq mal-provvista tal-elettriku, hemm ċans kbir li naraw sitwazzjoni katastrofika. Kif il-fatt qed iseħħ diġà. Kienet din l-evalwazzjoni li jagħmel l-editur tal-Gazzetta The Malta Independent fil-ħarġa ta' tlieta fejn tkellem dwar il-problema serja li qed nesperjenzaw sajf wara l-ieħor. L-editorjali qis bħala idea tajba li pajjiżna jkollu backup f'każ li s-sors ewlieni tal-enerġija jfalli, iżda jiġbed l-attenzjoni għal fatt li power station temporanja tiswa l-eluf ta' euro, xi ħaġa li ġiet meqjusa bħala nuqqas ta' viżjoni u tberbiq ta' flus il-poplu Malti wawċi. Fil-fatt l-editur jgħid li kieku kien hemm pjan fit-tul kieku l-flus intefqu fuq xi ħaġa permanenti u mhux temporanja. Sitwazzjoni li mhux biss qed narawha f'dan is-settur ta' Miriam Dalli iżda tista' tgħid f'kull settur ieħor. L-editur ifakkar kif il-Gvern Laburista kabbar l-ekonomija ta' pajjiżna fuq il-kwantità tal-ħaddiema bla ma għamel pjan adekwat għall-infrastruttura ta' pajjiżna. B'riżultat li qed naraw traffiku kbir, id-distribuzzjoni tal-enerġija li mhix tlaħħaq fl-eqqen tas-sajf u settur tal-kostruzzjoni li m'għandux liġijiet ċari fost problemi oħra f'diversi setturi. F'kelma oħra għandna gvern li prova jkabbar l-ekonomija bla doġġ u bla ebda pjanar ċar għall-futur. Biex issa spiċċajna power station temporanja illi taħdem bi fuel illi niġġes. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu ilu snin jappella biex isir pjanar serju għal dan is-settur u viżjoni fit-tul illi taħseb għal preżent u għas-snin li ġejjin.